Ġuna ġus ta' 74 sena minn San Ġiljan baqa' jinżamm arrestat wara li għal-ħabta ta' 9 ta' filgħodu trassaq il-qorti u ċaħat l-akkużi ta' attentat ta' qtil ta' żewġ pulizija, Johan Vella u Omar Sharif. Il-kontestabli Vella għadu fit taqsima tal-kura intensiva minħabba it-tiri li għala fitxu u fonqu il-ġimgħa filgħodu f'Taġorni. Aġus magħruf ukoll bħala Ġonni tal-Għalqa ġie mixli b'kollox b'12 il-kap ta' akkuża. Fosthom li irreżista l-arrest bi vjolenza li żamm l-uffiċjali kontra l-volontà li ta' in-nar b'mod volontarju li għamel b'aktar minn 2500 euro fi ħsara fi ħwejjeġ ħaddieħor li spara arma tan-nar u li jeddet il-ħaddiema tal-kostruzzjoni. Quddiem il-Maġistrat Ġanella Karwana Busuttil aġus ma tħarrikx, der kalm u kwiet. L-avukat tal-għajnuna legali Thomas Sant m'għamel ebda talba għal ħelsien mill-arrest. Fuq il-pedana tax-xhieda l-prosekuzzjoni mmexxija mill-Ispettur Stephen Gulija spjega li l-akkużat ġie arrestat wara li l-ġimgħa filgħodu il-Pulizija u d-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili intalbu jassistu f'residenza f'Telet Birkirkara San Ġiljan, dan wara rapport li tqabbad xi nar. Skont il-prosekuzzjoni aġus allegatament qabbat in-nar waqt li l-ħaddiema tal-kostruzzjoni kienu qed jaħdmu f'sit ma' ġenb residenza tiegħu. Żied li dan ġara wara li ħuh George allegatament mar jixtri xi fjuwil mill-pompa tal-petrol fil-madwar. Xedt li John baqa' fir-residenza minkejja li jingħata ordni wara oħra biex joħroġ mid-dar. Affaċċjati b'din is-sitwazzjoni l-ispettur xedt li l-pulizija kellhom jidħlu minn daħla oħra wara li sabu il-bib ewlieni magħluq bi-stanga. Spjega li malli l-pulizija daħlu fid-dar ġie sparat l-ewwel tir minn bejt. Qal li dan it-tir laqat lil kontestabli Omar Sharif fonqu u f'kuxtejħ. Qal li minħabba fekk il-pulizija spiċċaw maqbudin fir-residenza. Spjega li minnu fih fuq il-post intalbet l-għajnuna mill-Isptar Mater Dei u tim ta' negozjaturi li bil-kelma tajba bdew jisħqu maġus biex joħroġ mid-dar. L-Ispettur Gulija żied jgħid li l-pulizija bdew jippruvaw iċemplulu iżda l-mowbajl kien mitfi u għalhekk użaw il-megafon biex jagħtuh aktar struzzjonijiet. L-Ispettur xed ukoll li fuq il-post waslu l-membri tal-Special Intervention Unit li dawn l-uffiċjali daħlu fir-residenza armati b'tarka u kien hawn li l-akkużat allegatament spara tir ieħor mill-istess direzzjoni. Dan bil-konsegwenza li intlaqtet it-tarka waqt li l-uffiċjal Johan Vella intlaqat f'wiċċu u fonqu u ġie ċertifikat li ġarrab ġrieħi seri. Xedt li fil-kommozzjoni li nqalet in-negozjaturi baqgħu jgħidulu biex joħroġ mid-dar u li wara it-tieni tir l-akkużat xel il-mowbajl. Żied li n-negozjati ħadu madwar siegħu nofs biex joħorġu lill-uffiċjali li nqabdu ġewwa u biex iċedi. Il-qorti semmet ukoll li aġus kellu 4 tisnieter u żewġ revolvers irreġistrati fuq ismu. Fit-tmiem is-seduta l-Maġistrat Karwana Busuttil ħarġet ordni ta' protezzjoni favur iż-żewġ uffiċjali tal-Pulizija u l-ħaddiema tal-kostruzzjoni involuti. L-avukati Franco De Bono, Herman Mula u Silvan Pulis deru parte ċivili għall-kontestabli Johan Vella, waqt li l-avukati Antea Zammit u Paul Camilleri deru għall-kontestabli Omar Sharif.